magħna jena għadet Rosen Camilleri hija hospice nurse. Bonġu Rosen. Bonġu. Grazzi tal-li ġejtu l-qajt l-istedina tagħna. Hospice nurse, forsi nibdaw x'inhu x-xogħol ta' hospice nurse? Mela, bħala hospice hemm team vast, hemm diversi professjonisti, waħda minnhom huma aħna l-hospice nurses, u l-irwol tagħna huwa l-key worker propja f'ħdan hospice. Tgħid il-key worker x'inhi l-kelma bombastika. Il-key worker dik il-persuna li ħatkun qiegħda tara naqas sitwazzjoni, tessessja, tara x'inhuma l-bżonnijiet u tirreferi skont il-bżonn, allura ħatkun qed tiggwida. U fil-fatt bħala l-hospice nurse xogħolna huwa li mmorru għand il-pazjenti u l-familji tagħhom, nitkellmu magħhom, naraw x'hemm bżonn, nispjegawlhom aħna x'nagħmlu u niggwidawhom. Allura nakkumpanjawhom fil-vjaġġ tagħhom sakemm ikollhom bżonna. Ġifieri inti qisek tara x'huma l-bżonnijiet tal-pazjent u anki tal-familja nassumi. Ekku. Hija xi ħaġa li aħna dik nisħu ħafna fuqha bħala hospice li aħna mhux il-pazjent biss irdu nagħtu każ imma l-familja wkoll għax il-pazjent ma jiġix waħdu u il-pazjent ma jiġix il-kundizzjoni biss, imma jiġi bi storja miegħu u l-istess il-familja. U allura meta aħna nessessjaw il-pazjent u l-familja, irridu naraw b'mod holistiku. Issa xiġifieri mod holistiku, ġifieri naraw il-bżonnijiet soċjali, mediċi, il-spiritwali u anke dawk fiżiċi u psikoloġiċi. Ġifieri naraw din l-istampa kollha tal-pazjent u tal-familja u naraw kif nistgħu nissapportjawhom f'dal bżonnijiet billi nirreferu skont min u adattat li jista' jgħinhom l-aħjar. Issa jew fih dan hospice stess mal-kollegi tiegħi professjonisti oħra f'oqsma differenti, jew inkella anke f'servizzi barra minn hospice jekk aħna ma nofrux da servizz imma jeżisti fil-komunità. Ġifieri isek tagħti l-pariri u bħala l-key isek tanalizza l-aspetti kollha u tipprova toħroġ tgħid mela l-aħjar mod. U xek li jridu jisiru hekk, mela nibdew niġu darba kuljum u bħala xogħol intom imbagħad x'jinvolvi? Mela bħala nibdew mal-pazjent minn meta jkun ħareġ mill-isptar, u xek? Mela, ġieli jkunu anke l-isptar u nibdew minn hemmhekk. Mela, normalment jiġu referuti għandna jew mit-tobba tal-familja jew mit-tobba tal-isptar il-pazjenti. U nibdew billi nitkellmu magħhom. Il-key worker jekk ikunu qegħdin id-dar immorru narawhom id-dar. U kull tip ta' pazjent jew hemm xi Le, hemm pazjenti li jaqgħu taħt il-kriterji tal-hospice li huma hemm pazjenti tal-kanser, avvanzat, terminali, hemm ukoll pazjenti b'kundizzjonijiet end stage renal disease, end stage respiratory disease, ġifieri tal-pulmun, tal-fwiet, tal-klewi u tal-qalb li jkunu fl-aħħar stadji. Ġifieri kondizzjoni li jkunu eżattament. Ekku. Fil-familji kollhom bżonn ħafna wkoll. Ekku. U support b'mod divers u hemmhekk fejn irridu importanti ħafna li naħdmu bħala team. Li bħala n-nies ħankunu qegħdin immorru d-dar ta' dak li jkun, nagħmlu l-assessment tagħna u naraw il-bżonnijiet, allura u nagħtu l-pariri tagħna, ovvjament dejjem bid-dialogu mal-pazjent u mal-familja. Huma ultimately rridu jkunu lesti li jaċċettaw l-għajnuna u s-servizzi, aħna nagħtu l-pariri tagħna u noffru l-għajnuna u mbagħad f'idejhom. U bħala servizzi hemm diversi, ġifieri aħna bħala nursing u dik il-persuna li nagħtu pariri li ovvjament fuq l-aspett mediku u mbagħad niddelegaw għal kollegi tagħna, imma hemm social workers li jgħinu f'aspetti ta' benefiċċji soċjali, hemm l-emotional support, is-psychologists, hemm it-tobba li jgħinu f'sintomi li jaf ma jkunux qed jiġu kontrollati daqstant tajjeb biex jgħinu sapportjaw, hemm il-fiżjoterapisti, complementary therapists, għandna l-equipment li nagħtu wkoll biex il-pazjent ikun jista' jkun komdu d-dar. U għalhekk ġieli nibdew mill-isptar sabiex nagħtuhom l-affarijiet bil-lest id-dar biex meta joħorġu jsibuhom id-dar u jkunu jistgħu jkunu iktar komdi. Għandna l-hospice transport mid-dar tal-pazjent għall-isptar tal-onkoloġija, s-samok. Varjazzjoni ta' servizzi. U ġieli jkollkom problema meta forsi issib familja ma jaċċettawx, ma jkunux iridu l-għajnuna tagħkom għaliex uħossuhom forsi jisma' jiena kapaċi nagħmlu x-xogħol għax hawn ħafna mentalitajiet. Niftakar pereżempju jiena l-ommi mhux se noħodha tax-xjuħ għax jien inhu ħsiebha
U fatt l-ommom jew missierhom ikun qed ibati iktar. Ġieli tiltaqgħu naħseb ma' dawn Iva. Sfortunatament huma affarijiet li niltaqgħu magħhom u għalhekk bdejt ninsisti fuq il-fatt li l-pazjent u l-familja jridu jaċċettaw l-għajnuna għaliex aħna ma nistgħu nisfurzaw xejn fuq ħadd, nistgħu nispjegaw, nistgħu nigwidaw imma mbagħad għal dak li jixtieq dak li jkun. Huma sitwazzjonijiet fejn inti xorta titħalli l-bibien miftuħin. Li inti ħat ispjega, ħat tgħidhom isma' le bil-qalb kollha meta tkunu lesti aħna xorta qegħdinaw. Ġi ma jfissirx li jekk dak li jkun forsi f'dak il-mument ikun għadu mhux lest li jaċċetta l-għajnuna u jgħaddi xi żmien u tgħidlu isma' meta trid ċempel tħallilu l-bib miftuħ li meta jħossu komdu u jista' jiġi. Ġili jkun hemm min ikun naqra isu reluctant għax ma jkunux jafu eżatt il-hospice x'inhu x'inhuma ġejjin jagħmlu, x'ħajġibu magħhom. U sakemm jidrawna u jifmu sew is-servizzi u li qegħdin hemmhekk biex nissapportjawhom. Aħna nsapportjaw in-nies fid-djar tagħhom. Jiġri aħna l-mistednin. Aħna maħniex bħall-isptar il-pazjent qed jiġi għandna mela u qed jinqala mid-dar u jiġi għas-servizz, aħna qed niġu fid-dar ta' dak li jkun. Allura importanti ħafna li nħalluh fil-libertà li jekk xi ħaġa du mhux lest li jagħmilha jew ma jixtieqix, mela dik fidejh. Xi ħadd isek mhux qed iħossu komdu, intom tippruvaw tagħmlu dan ix-xogħol fil-kumdità ta' dak li jkun. Imma għalkemm kultant issib il-min isu ma jaċċettax għax jibża forsi u ma jafx ġej għalih u daw għalfejn ħajġu għax jinkapaċi. Jiena għadnej minn xi ħaġa fil-familja li ġratu isni il-mara tal-pazjent speċi kienet ħadet toħodha bħala insult li xi ħadd ġejjin jagħmel x-xogħol. Xiġifieri mela mhux kapaċi li qed ngħinuk. Għajnuna, isom kultant ma jirrealizzawx. U ara, aħna stess mela bħala t-tim tal-hospice, jiena bħala n-ners ma nistax nilħaq il-bżonnijiet kollha tal-pazjent bħala professjonista. Jien stess ukoll għandi bżonn l-għajnuna tal-kollegi tiegħi biex jissapportjawni fil-kura biex vera nilħu l-bżonnijiet kollha. Issa aħseb u għara familja li għaddejja minn din il-problema, l-emozzjonijiet li jkun hemm, imma li tkun l-familja jkunu jixtiequ jagħmlu l-affarijiet huma, aħna ninkuraġġuha dik. Ma ngħidulhomx biex jieqfu jew isma' ħantukom jagħmilha xi ħadd ieħor flokhom, jekk tridu le anzi naħdmu fuqha, ninkuraġġuhom nimbuttawhom biex jagħmluha dejjem hija x-xewqa tagħhom għax huwa importanti għax fl-aħħar mill-aħħar huma qegħdin hemmhekk fl-istampa 24 siegħa kuljum. Imma iva sakemm jaslu għal dak l-istadju li jisma' jaf di jekk ikolli ftit għajnuna jaf nagħmel aħjar. Forsi biex pazjent ngħinu jqum minn bil-qiegħda jekk inkunu tnejn kważi aħjar minn wieħed. Imma anke l-pazjent biex jaċċetta dik li forsi issa ma jistax iqum waħdu għandu bżonn ukoll trid iż-żmien. U għalhekk importanti ħafna li nimxu mal-pass ta' dak li jkun, li nimxu mal-pass tal-familja u li nakkumpanjawhom mhux nisforzaw. U intom titqis li dejjem tmorru ikun hemm l-arja tqila fejn tmorru għax inti dejjem hemm każi li huma terminali, allora m'hemmx dak il-ferħ. Tkun allora alla volja inti tipprova toħodha bit-tranquillità l-ħaġa imma dejjem qed tiltaqgħu ma' din l-arja tqila. Jiena għalija vokazzjoni kbira, proset tax-xogħol li tagħmlu għaliex xi ħaġa li ħafna minnha minn nies ngħidu ma toċċa li jiena dejjem ara għax inti dejjem qed tara nies mweġġa u tara kif ħadd tipprova tgħinhom. Ġifieri proset kbira tax-xogħol tagħkom. Grazzi Dorien, Rosen, rid naqilbu bil-fors. Rosen tal-li ġejt, nawguralek il-komplement tal-ġurnata tajba nagħmlu waqfa qasira.